Mita ikompli suġġett interessanti ħafna u meta nagħmlu dawn it-tip ta' suġġetti ma nkunux hawnhekk biex imbeżżawkom imma biex wieħed flimkien anke jien nedukaw ruħna fuq dak li jkun qed jiġri anke fil-Gżejjer Maltin u llum nista' ngħidu mad-dinja kollha għaliex anke permezz tal-internet id-dinja saret ħafna iżgħar. Miegħi għandi il-Kane Site li se nitkellmu fuq logħob b'responsabbli l-wara nofsinhar it-tajjeb. Wara nofsinhar it-tajjeb lilek, George u l-tim kollu wara dan il-programm. Malli kont qed nara naqra s-suġġett xukjajt naqra ruħi, ngħidlek il-verità, li issa nitkellmu fejn jidħlu it-tfal. Sewa. U aħna waslu l-messaġġi forsi għall-kbar, jinnaf minn forsi qed jilgħab b'mod esaġerat, fuq is-settijiet tat-televiżjoni tagħkom hemm in-numru fejn wieħed jista' jċempel għall-għajnuna, jew forsi anka jinnaf mezzi oħra soċjali. Fejn jidħol it-tfal iridu nibdew minn età żgħira. Imma jiena sħirrajt it-titlu li ħafna tfal illum tara fejn tara kulħadd bit-tablet, quddiem it-television, YouTube. Tkexkix ftit, għaliex huwa ħażin. Ara, George, l-ewwel ħaġa rridu narfu il-kelma screen time. Screen time x'inhi? Screen time jinkorpora, George, l-attività tal-persuna quddiem screen ta' apparat teknoloġiku. Se jkunx mobile, tablet, laptop, monitor ta' computer, you name it. Illum il-ġurnata l-adulti, iż-żgħażagħ, l-anzjani iqattaw maġġoranza tal-ħin quddiem dan l-iskrin. Imma aħna rridu naħsbu kif tajjeb ħafna, inti rridu nibdew narfu mill-etajiet iż-żgħar. Għaliex minn hemm irridu nibdew il-bażi huma l-etajiet li għadha pitgħadha se jkunu l-futur tagħna. Mela, normalment nismgħu b'każijiet ta' ġenituri jgħidulna t-tifel tiegħi, t-tifla tiegħi qatta ħafna ħin quddiem l-iskrin. Huwa tajjeb, mhuwiex tajjeb, etc. Importanti, George, li narfu li screen time mhuwiex ħażin. Għaliex taħt l-screen time jaqgħu kemm attivitajiet edukattivi u kemm attivitajiet ta' divertiment. Divertiment f'liema sens għandek il-console gaming, video gaming, għandek ukoll live gaming li huwa gambling online, remotely, u allura la tinkorpora attivitajiet varji irridu noqogħdu konxi kemm tal-pożittiv u kif ukoll tan-negattiv. Fejn jista' jagħti il-każ li l-persuna taqbes il-limitu? Il-persuna tista' taqbes il-limitu jekk ma żommx mal-ħin. Issa hawnhekk dan jgħod tal-kulħadd u f'kull sfera jekk hux edukattiva, jekk hux ta' divertiment. Jekk inti, jiena dejjem nirrepeti, jekk inti tistudja quddiem laptop għal ammont ta' ħin mod, jekk inti tibda tiġi ossessjonat u tibda tistudja b'mod eċċessiv, ħażin ukoll. U l-istess għad-divertiment. Jiġifieri importanti li nżommu mal-limitu tal-ħin. Għaliex? L-iskrin joħroġ minnu dak li ngħidulu, George, blue light. L-lum il-ġurnata n-nuċċalijiet tal-vista, anke l-screens per se tal-apparat teknoloġiku jkollhom dak li ngħidulu blue light filter. Il-blue light b'mod eċċessiv jista' jaffettwa il-hormon magħrufa bħala melatonin. Melatonin x'jiġifieri? Dik il-hormon li tirregola l-irqad. Allura, screen time eċċessiv jista' number one ikollu effett fuq l-imġieba tal-persuna. Anke hawnhekk qed nitkellem fuq it-tfal. U jista' wkoll jaffettwa l-irqad. U fejn nitkellmu fuq l-irqad aħna qegħdin nitkellmu fuq is-saħħa tal-individwu għaliex għax persuna għandha bżonn l-irqad, speċjalment it-tfal tagħna. Allura importantissimu li hawnhekk inkunu responsabbli. Normalment jiena niġi hawnhekk George nitkellem fuq l-importanza nkunu responsabbli waqt il-logħob tal-azzard.
imma rridu nkunu responsabbli wkoll. Waqt il-logħob virtwali rridu nkunu responsabbli fuq kwalunkwe attività li aħna nqattaw quddiem l-iskrin. U għandna nimxu mal-kontroll ta' ħin. Allura hawnhekk indur daqsxejn fuq il-ġenituri, George, biex kemm jista' jkun. Number one, ninteressaw ruħna naraw daqsxejn kemm it-tfal tagħna qed qattaw ħin quddiem l-iskrin. Għaliex l-eċċessività mija tajba l-ħadd. U tu noqogħdu attenti ninteressaw ruħna x'tip ta' logħbiet virtwali qed jilagħbu. Number one, il-logħba hija adattata għall-età tat-tifel, tat-tifla. Ma' min qed jilagħbu online illum il-ġurnata bl-internet kif qed tajjeb ħafna inti fil-bidu tal-intervista. Id-dinja li qabel kienet vasta, enormi, illum il-ġurnata ċekkinnija permezz tal-internet kulħadd jaf kulħadd. F'minuta tkun it-tarf tad-dinja l-oħra. Ekku, allura rridu noqogħdu attenti t-tfal tagħna quddiem l-iskrin. Ma' min qed jikkomunikaw. U din mhux għall-logħob biss, għal ħafna affarijiet. Għal kollox, logħob virtwali, social media, anke llum il-ġurnata tkun qed tfittex fuq ċertu affarijiet, tagħmel close, tmur fuq is-social media walla jbierek dak li tkun qed tfittix fuq il-Google, joħroġ fuq is-social media. Allura fejn jitlu tfal importanti li ninteressaw ruħna ma' min qed jinteraġixxu. Importanti wkoll li t-tfal tagħna ikunu qabbli li jikkomunikaw. Jiġifieri li ikonna open channel of communication ma' tfal tagħna għaliex għax illum il-ġurnata hemm ħafna pożittiv imma hemm ukoll ħafna negattiv. X'jiena ngħid hawnhekk, irridu nagħlmu l-tfal tagħna ikunu konxji ta' fake profiles, George, u jarfu każijiet ta' cyberbullying. Illum il-ġurnata jekk it-tifel tiegħi qed jilgħab online logħba partikolari virtwali ma' 10 min nies, kapaċi minn dawk l-10 min nies hemm persuna adulta jilgħab magħhom ukoll din il-logħba, allura x'lingwaġġ qed isir. Irridu noqogħdu daqsxejn b'sebgħinejn għal dawn l-affarijiet, imma mill-bqija jekk inżommu l-kontroll tal-ħin fuq it-tfal tagħna x'jiġifieri li l-screen time il-logħob virtwali, pereżempju, ma jibdiex jieħu post skola, ma jibdiex jieħu post l-attività fiżika, l-eżerċizzju, l-attivitajiet soċjali, l-attività mal-familja. Hemm mod li t-tfal tagħna jilagħbu dik is-siegħa, siegħa u nofs kuljum wara li jagħmlu x-xogħol tal-iskola. Hemm mod li t-tfal tagħna la jinżlu biex jieklu fuq il-mejda tal-familja minħabba l-logħob virtwali. Hemm mod lanqas biss jorqdu matul il-lejl, iqumu għajnejhom ħomor, iqumu b'ansjetà żejda u kważi kważi ikunu assenti minn fuq il-bank tal-iskola. Kejn, hemmhekk qegħdin naraw l-informazzjoni wieħed jista' jċempel 1777. Ġenituri dawk li jieħdu ħsieb it-tfal, nanniet, forsi illum qed jgħidu l-aħwa jien it-tifla, n-neputija, n-neputi jagħmel dal-ħin. Jistgħu jużaw dawk in-numru biex jiksbu aktar informazzjoni? Bil-qalb kollha, in-numru ta' Support Nazzjonali 1777 mhux qiegħed hemm biss għal min ikun ġidaru mal-ħajt qed ibati mill-vizzju tal-eċċessività u jrid is-support kollu meħtieġ le. Persuna tista' ċempel fuq dak in-numru u titlob għal informazzjoni. Isma' it-tifel tiegħek jilgħab ammont ta' ħin quddiem l-iskrin dan il-logħob virtwali, x'nista' nagħmel? Kif nista' nikkomunika miegħu? Il-ħin li tiqatta huwa ħin validu iva le u aħna nistgħu ninformawkom b'informazzjoni utli għalikom ukoll. Kejn Said, grazzi ħafna li kont magħna, aħna minn hawnhekk imorru għal aktar riklami, aktar minn dawk li jgħinu kalamita ikompli għaddej. B'għawem.